Appointment kbir, mux ta' darba ġifiri, ta' darba fħajtek biex nejtek. Kienet ħolma li dejjem ħdimt għalija, pero isni ma konċ fiduċjuża li tista' ssir biex nejtek. Bqajt naħdem, kelli lajnuna wkoll tad-Dipartiment ta' Referees u anke minant l-MFA. Bqajt naħdem u wasal l-appointment u speċu waslet il-ġurnata li ħammur World Cup. Nafu li għalik f'dan ix-xogħol xejn ma kien faċli, kellek ħafna diffikultajiet, inkluż forsi sfidi familjari, tkun il-bot mill-familja, eċetera, eċetera, iktar u iktar issa Ġordan. Però hekk x'inhu l-messaġġ li tixtieq twassal lill-uffiċjali oħra, mhux biss forsi maskil kif aħna mdorrin ħafna bihom fil-futbol Malti, manka forsi oħrajn nisa li qed jaspiraw li xi darba jkunu bħalek. Kif qed inti along the way ikun hemm ħafna ntoppi, però jekk wieħed jaħdem bħiltu kollha u jkollu s-support madwaru, nemmen li jista' jasal. Referees oħra huwa biċ-ċar b'da l-appointment li jistgħu jaslu huma wkoll u jidher ukoll li Malta għalkemm huwa pajjiż żgħir nistgħu għandna potenzjal li qegħdin hemmhekk ma' pajjiżi ġganti.